Ikun hawn min jgħidlek mela hawn xi lob tal-azzar li huwa responsabbli, kollu ħażin, bħalma hawn min jgħidlek mela hawn xi teħid ta' droga responsabbli, jew ma tuħu xejn, jew ħażin. Lob l-istess. Sewa, mela fejn tidħol il-responsabilità, it-tweġiba tiegħi dejjem tkun l-istess. F'kull attività li aħna nagħmlu f'ħajjitna għandna nkunu responsabbli. Speċjalment fejn ikollna attivitajiet li jinvolvu riski. Irrid inkun daqsxejn ta' kontinwazzjoni mal-ispettur ta' qabli, il-lob tal-azzard Albert mhux bħal droga jew inkella l-alkoħol fejn inti għandek riperkussjonijiet fiżiċi evidenti ta' eċċessività. Il-lob tal-azzard kapaċi ir-reperkussjonijiet jaħbihom, m'għandekx reperkussjonijiet fiżiċi li jidhru evidenti riħa ta' alkoħol fil-ħalq jew inkella trejiet ta' droga eċċessiva kif hux fatta. Inti ir-reperkussjonijiet huma aktar soċjali, huma aktar finanzjarji, huma aktar reperkussjonijiet li l-persuna jista' jaħbihom. Allura, sa ċertu punt, allura il-persuni tal-madwar aktar huwa diffiċli għalihom biex jindunaw li l-maħbubin tagħhom għaddejjin mill-vizzju. Kif qal l-ispettur ukoll ma nistgħux impinġu dal-għodu hawnhekk stampa li f'dawn iż-żminijiet ta' festi l-attività tal-lob tal-azzard tiżdied b'mod brata allarmanti. Imma it-tendenza il-predispożizzjoni tal-individwu biex jilab lob tal-azzard f'dawn iż-żminijiet qiegħda hemmhekk. Għaliex l-individwu għandu aktar ħin liberu fuq idejh il-bot mix-xogħol flimkien mal-familja. Allura kull min l-attività tal-lob tal-azzard hija l-qalbu li hemm ħafna hemm barra Albert li jattivitaw l-attività tal-lob tal-azzard nistgħu ngħidu b'mod ikkontrollat, issa ħanfihem x'inhu b'mod ikkontrollat, b'mod responsabbli kif bdejna l-intervista tagħna huma ħafna. Imma irridu noqogħdu bajnejna miftuħin għal min jiżloq mir-responsabilità, jiżloq mill-kontrolli ta' ħin u ta' flus. U hawnhekk Albert nixtieq nagħmel punt importanti wkoll li mhux kull min jattwa l-attività tal-lob tal-azzard għandu vizzju. Ekku, għalhekk semmejt bħad droga jiena, imma l-istess mistoqsija li għamilt l-ispettur Paċ qablek. L-eċċessiv, meta inti tispiċċa mhux mort darba l-gazino for entertainment purposes, meta inti bil-fors tmur tilab. L-ewwel nett, żewġ mistoqsijiet. Għaliex persuna jkollha dak il-bżonn? One. U t-tieni ħaġa, meta isir bżonn il-lob, x'inhuma l-effetti? Ara, mela, jiena nħobb naqsam l-attività, ejja nibdew billi niddeskrivu daqsxejn x'inhu lob tal-azzard illum il-ġurnata f'pajjiżna. Lob tal-azzard li huwa gambling bl-Ingliż, Albert, għandek l-attività tar-riskju finanzjarju fejn inti qed titfam ħatra kapaċi tiġik tajba u kapaċi tiġik ħażina. Issa, il-lob tal-azzard jinqasam fil-land-based gambling li huwa il-lob tal-azzard attività f'każino, ħwienet tal-lob, swalli tat-tombla f'postijiet mibnin fuq l-art Albert. Imbagħad għandek l-iGaming li huwa lob tal-azzard mhux f'lokalitajiet mibnin fuq l-art imma fid-dinja virtwali. Eżatt. Issa, sports betting, iGaming, eccetera, eccetera. Issa, iva, irridu noqogħdu b'sebgħinejn. Ir-responsabilità xi tweġi, responsabilità tweġi li inti għandek kontroll ta' ħin u kontroll ta' flus. Issa, jekk jien għandi d-delizzju tiegħi li mmur il-każino, jiena irrid nagħmel budget fix-xahar skont il-paga li jiena għandi biex natwa id-delizzju tiegħi u irrid nikkalkula il-ħin li jiena nqatta f'dan il-każino, sala tat-tombla, ħwienet tal-lob, eċċetera. Sfortunatament ikun hemm persuni li jaqbżu dak il-ħin, jaqbżu il-budget finanzjarju tagħhom għaliex. Għax jgħixu f'ħolma, jaljenaw lilhom infushom u jiena nħobb inqassam il-lob tal-azzard fi 3 stadji.
Għandek l-ewwel stadju li huwa stadju bikri, stadju ta' pjaċir, stadju ta' delizzju fejn il-persuna iwettaq il-kontrolli. U hemmhekk bħala fondazzjoni l-ob responsabbli nesiġu li l-persuna tilab kontroll, b'limiti, b'responsabilità. Għandek it-tieni stadju fejn il-persuna il-Malti jgħidlek jibda jara kbir, jew inkella joħlom li jista' jikkontrolla l-logħba b'xi mod u jibda jiżżerżaq bil-mod għall-lob kompulsiv fejn hu qed jilgħab brata aktar maġla, brata aktar għolja. Imbagħad għandek it-tielet stadju fejn il-persuna sfortunatament jaqa' l-patoloġija. X'jiġifieri patoloġija? Patoloġija fejn jaħob niddiskrivija b'dan il-mod. Jorqod bil-ħolma li jerba' dik ir-rebħa l-kbira iqum filgħodu u flok l-ewwel ħaġa li jieħu l-breakfast, l-ewwel ħaġa li jagħmel jilgħab flusu. Allura bejn ir-responsabilità u l-patoloġija hemm linja irqiqa immens, il-linja tal-kontroll. Illum il-ġurnata Albert mal-mistieden preċedenti ta' qabli tkellimtu wkoll fuq il-ħaxixa. Illum il-ġurnata l-arrukk ukoll isostnu dwar l-użu responsabbli tal-ħaxixa. Jiġifieri tipjib, alkohol. L-importanti li nkunu kontrollati u nimxu mal-bilanċ. Meta jintilef il-kontroll? Iġri forsi, minna se nsemmu nies, pero meta jintilef il-kontroll, xi stejjer smajt, x'affarijiet smajt ta' nies ta' xiġri meta intilef dan il-kontroll? Iva, hemm tru l-linja ta' support nazzjonali tagħna wieħed 777 nisimgħu b'każijiet nagħti eżempju anzjani jgħixu waħedhom, anzjana armla, eżempju, it-tfal tagħha ma tantx imorru jarawha, tgħix f'solitudni u tattendi b'mod regolari każino, eżempju, Albert, jew inkella tattendi b'mod rikorrenti ħafna swali tat-tombla. Li hawnhekk naċċenna ftit talima li kulħadd għandu jisma' sew li għandna nżuru l-anzjani il-ġenituri tagħna b'mod rikorrenti li ninteressaw ruħna fil-ġranet tal-ġenituri tagħna. Kif qed tqattaħħa l-ġurnata missier? X'inhi r-rutina tiegħek? Li hawn każi ta' anzjani li tant ħossuhom waħedhom li qed Iva. Għax dak li jkun jgħidlek huwa naqra tombla murara. Ekku. Insemmilek ukoll każ ieħor eżempju ieħor ta' żagħżugħ li jaħdem għandu xogħol imma f'salt minnhom kien għaddej minn perjodu tajjeb, ħadd ma nnota xejn u f'salt minnhom beda jitlob il-flus lill-familjari tiegħu, lit-tzijiet tiegħu għaliex. Insiru nafu li qed jilgħab b'mod rikorrenti fuq l-oġġett teknoloġiku tiegħu, fuq il-mobile tiegħu. iGaming għadna kemm semmejnija. Nisimgħu b'każijiet ta' barranina u Malta. Immigranti li deħlin u ħerġin f'ħwienet partikolari tal-logħb. Ikollna każijiet oħrajn fejn ikun hemm bżonn li jittieħdu proċeduri ta' esklużjoni. Jiġifieri esklużjoni inti għandek illum il-ġurnata operaturi tal-logħb li nieħdu l-pożittiv tal-gaming għandek 7% kontribut fl-ekonomija ta' Malta, imma ma rridux naraw il-flus biss, rridu naraw l-istejjer ta' support, l-istejjer ta' għarfien hemm barra. Jiġifieri kollox ikollu jorbot Albert ma l-għarfien li aħna nipprovdu hemm barra x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin. U iva, jekk ikun hemm bżonn anke f'numri minimi il-support irid jingħata, l-istat irid jipprovdi s-support. X'li kellkom każi jew vera li kien hemm każi ta' nies li saħansitra jiġu fl-estrem li jilagħbu d-dar pereżempju? Iva, hawnhekk nixtieq naċċenna wkoll id-dinja legali tal-logħob tal-azzard. Lum il-ġurnata każino swienet tal-logħob swali tat-tombla operaturi tal-logħob online huma kollha liċenzjati mal-Awtorità Maltija l-logħob, imma rridu nsemmu wkoll id-dinja legali. Illegali. Sfortunatament id-dinja illegali twassal ukoll għal prattiċi pjaga soċjali tal-użura wkoll. Iva, ikun hemm min jilgħab postijiet, ikun hemm min jilgħab il-karozzi tiegħu, il-mobiles tiegħu, il-proprjetajiet tiegħu.
U sfortunatament kif qed inti Albert fil-bidu tal-intervista tagħna fil-lob tal-azzart tinduna il-membri tal-familja jindunaw meta jkun tard wisq. U normalment jindunaw meta ikun hemm il-pjaga finanzjarja li tibda toqros lill-individu. Tajjeb, mela, meta persuna allura, inti semmejt l-istadji l-ewwel, meta persuna tibda tinduna illi bil-mod il-mod qiegħda ssir addicted għall-lob, qiegħda tmur iktar, qiegħda tilab iktar. Dik, actually ħammur lura, dik ma wġibtnix eżatt, għaliex persuna, ma jiena persuna li tixrob ħafna jew li tieħu ħafna droga, ġeneralment tgħidlek għax irid ninsa. Għax għandi problema u l-alkohol inessini, droga tnessini. Mhux dejjem, imma ħafna drabi jekk jgħidu. Bħalma għandu hobby. Issa min jilab il-flus? L-istess da x'ikun qed jinsa? Is-saħħa tal-ħolma, Albert. Il-ħolma li l-persuna joħlom ta' dik il-famuża rebħa li se jagħti ħajja ħjar mhux biss lilu biss, imma lil membri tal-familja tiegħu. Dik il-ħolma taljenaħ sfortunatament kompletament mid-dinja reali. Jiġifieri nsibu persuni, aħna nsibu każijiet fejn il-ġukaturi ikunu qegħdin jgħixu totalment f'ħolma. Li daw minn għalihom li jerbħu somon kbar ta' flus ta' click of a finger li r-realtà mhix dik. Jiġifieri il-kilba għal dik il-famuża rebħa sfortunatament tirkeb lill-persuna. U meta tirkeb lill-persuna ikun hemm il-każijiet ta' patoloġija, ikun hemm każijiet fejn jintesew it-tfal fil-familja. Missier jieħu aktar pjaċir jew jħoss aktar dmir li jilab flusu għal dik il-famuża rebħa milli jixtri l-affarijiet essenzjali għal familja tiegħu. Jiġifieri ejja nżommu saqajna mal-art, kull min huwa dilettant ta' dan il-lob li nerġa' ngħid huma ħafna li jilabu taħt kontroll. Ma fiha xejn ħażin. Ma fiha xejn ħażin. Anka fuq dik ħajkun hemm imma jaqbilx imma importanti li nżommu l-kontroll u nżommu l-bilanċ, Albert. Ma nistgħux nsemmu n-negattiv biss, intom taħdmu ħafna fuq l-importanza kif tgħid l-isem tal-fondazzjoni stess lob responsabbli. Mela, apparti deriet fi programmi bħal dan, il-fondazzjoni x'tagħmel aktar x'għajnuna toffri u x'follow-ups toffri biex ukoll taċċerta li min għandu problema din il-problema jindirizza. Iva, importanti ħafna, Albert, li l-fondazzjoni toffri għarfien mhux lill-adulti biss, imma llum il-ġurnata għandna għarfien lill-tfal. X'qed inwassal b'dan li importanti llum il-ġurnata narfu li jeżistu wkoll il-console gaming u llum il-ġurnata qegħdin jidħlu kunċetti tal-lob tal-azzart ukoll f'dan it-tip tal-lob virtwali, loot boxes, skin gambling, jiġifieri għandna tfal li qegħdin iħallsu online f'dawn il-lobbiet virtwali biex tinfetaħ loot box u tihom karattru aktar b'saħħtu. U jekk le, jiġifieri inti qed tħallas dik il-€50 u jekk il-kard ma ttikx dak il-plejer sportiv li inti tixtieq jew tista' ma ttik xejn. Jiġifieri inti hemmhekk qed tirriskja flusek ukoll. Jiġifieri tfal, żgħażagħ, adulti u anzjan importanti li narfuhom dwar responsabbiltà mhux biss f'attivitajiet bħal-lob tal-azzart imma f'attivitajiet rikorrenti li nintaqgħu magħhom ta' kuljum. Il-fondazzjoni wkoll tissapportja, Albert, lil entitajiet, organizzazzjonijiet volontarji li jipprovdu servizzi li jkunu ta' alternattiva għall-eċċessività. Il-fondazzjoni wkoll issaħħaħ ir-riċerka fil-qasam li huwa importanti wkoll. U l-aktar ħaġa kruċjali fil-ferma tiegħi il-fondazzjoni tipprovdi dak is-sapport tant meħtieġ linja ta' sapport nazzjonali 1777 jew inkella saħansitra iċ-chatline tagħna fuq il-website www.rgf.org.mt. Għaliex? Għax importantissimu li
anke jekk ikun hemm telefonata waħda Albert, il-karba tinstema' u s-support jingħata. Grazzi ħafna, dak kien sajt huwa manager għal komunikazzjoni fil-Fondazzjoni Lob, responsabbli l-ewwel darba fil-fatt li sedint il-fondazzjoni, kellim tal-fondazzjoni hawnhekk